Liam Stewart ta' 23 sena minn tal-Pjetà qed iwieġeb mhux ħati għall akkużi li fil-pussess tiegħu kellu droga li kienet insterqet mill-beriks ta' Ħalsafi quddiem il-maġistrat li jinrizzo l-Ispettur Alfredo Mangion spjega li jumejn ilu l-Pulizija kienet irċiviet informazzjoni li Stewart seta' kien qed iżomm parti mid-droga li nsterqet mill-container u meta l-Pulizija arrestat lill-akkużat fil-Ħamrun fil-but tal-qazzitt tiegħu kellu żewġ boros kannabis filwaqt li fil-karozza kellu 3 ratas droga kokaina. L-Ispettur kompla jgħid li Stewart prova jaħrab mill-post u kaġun tek ikkawża diversi ħsarat fuq van illi kien biswit il-vettura tiegħu. Aktar tard meta l-Pulizija għamlet tfittxijiet fir-residenza tiegħu sabu taħlita ta' sustanzi fosthom bazz tal-kannabis u trap abjad. Ir-riżulta wkoll li kellu żewġ blokok reżina tal-kannabis bil-pakkett jaqbel ma' dawk il nsterqu. F'kamra oħra fuq il-bejt instabu wkoll 3 blokok simili għal dawk il instabu isfel. Il-Pulizija qed tinsisti li l-packaging ta' droga li nstabet fil-possess ta' Liam Stewart hija bħal dik li ġiet elevata mill-container li nsteraq mill-kwartieri tal-Forzi Armati. Intqal li l-ammont ta' droga li nstabet kienet tammont għal madwar 5 kilogrammi u ma' dawn instabu wkoll l-ammont ta' flus kontanti li jaqbes 8,000 euro. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni opponit bil-qawwa minħabba li l-investigazzjonijiet f'dan l-istadju għadhom għaddejjin.